l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Bl-iskop li tkompli tissaħħaħ l-aċċessibilità u l-għajnuna għall-individwi b'diżabilità, tħabbret it-tneħħija ta' taxxa fuq il-valur miżjud, il-VAT, fuq ix-xiri ta' apparat assistiv mill-laqdiet volontarji biex jipprovdu appoġġ kruċjali lill-membri tagħhom. Fil-fatt dan l-apparat se jkun suġġett tal-VAT brata żero meta jiġi akkwistat mill-NGOs. Din l-inizjattiva għandha lan li tissimplifika l-aċċess għal teknoloġija assistiva kruċjali billi taffi l-biżijiet finanzjarji kemm fuq l-NGOs kif ukoll fuq il-persuni li qed jagħmlu użu minn dan it-tagħmir. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli tennit li din id-deċiżjoni se tfisser li aktar għaqdiet volontarji li qed joffru għajnuna kruċjali lil persuni b'diżabilità se jkunu f'pożizzjoni li jixtru iżjed apparat ta' dan it-tip. Permezz ta' din id-deċiżjoni jfisser li l-NGOs f'pajjiżna li joffru dan it-tip ta' servizz ser ikunu qegħdin jixtru dawn il-prodotti bi prezz allura li ser ikun differenti u l-flus li jkunu frankati jistgħu jerġgħu jiġu investiti mill-ġdid fil-komunitajiet tagħna. It-tagħmir li kwalifika minn din l-eżenzjoni varja minn apparat elettroniku interattiv għal pacemakers. L-għaqdiet li applikaw jeħtieġ li jkunu reġistrati u konformi mal-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji kif ukoll mal-Kummissarju tat-Taxxi. Sa dan it-tant il-Kummissarju għall-Għaqdiet Volontarji Ġeżmund Saliba tenna li dan kollu jirrifletti l-impenn għall-inklusività u l-aċċess ekwu għar-riżorsi essenzjali. Qegħdin naraw hekk skema li permezz tagħha se jkun hemm assistenza li se jkunu jistgħu jkomplu jgħinu aktar anke fi skubijiet differenti lil persuni biex ikollna settur li tassew jkun anke b'impatt qawwi fil-qasam ta' l-inklużjoni.